Affaċċjat mill-kritika wara li l-Prim Ministru u l-Ministri nefqu ferm iktar minn dak pjanat u minn dak approvat fil-budget tas-sena li għaddiet, il-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna naqas milli jwieġeb għaliex seħħ dan. F'konferenza tal-aħbarijiet li sejjaħ huwa stess fid-dawl ta' din il-kritika, il-ġurnalisti staqsew lil Edward Scicluna għaliex pereżempju l-Uffiċċju tal-Prim Ministru Joseph Muscat nefaq aktar minn 2 miljun euro f'safar, meta n-nefqa oriġinali kienet proġettata li tkun ftit aktar minn 500,000 euro. Iżda Edward Scicluna ma weġibx. The whole is made up of the parts, I agree. Pero il-parts huma responsabbli għalihom ministri oħrajn. Jiena mhux se noqgħod niddefendi la ministru ieħor għaliex nefaq iżjed u għaliex l-iskema jew il kollu. Ma weġibx lanqas għaliex pereżempju fl-Awtorità Maltija għat-Turiżmu in-nefqa żdiedet bi 15 miljun euro għal total ta' aktar minn 56 miljun euro. Il-MTA għandha l-istituzzjoni tagħha tista' tagħti l-ispjegazzjoni. U dan minkejja li l-Ministru stess ammetta li l-membri tal-Gvern ikunu marru biex flimkien jissettjaw il-budgets rispettivi. Approvazzjoni. Jiena personalment mal-permsek tiegħi u mal-bord. Scicluna madankollu wieġeb u der skomdu meta affaċċjat bl-ispiża li l-Ministru Chris Cardona għamel f'Dubai 756 euro f'alkoħol. Dak ir-rapport huwa kompendju tal-affarijiet li jara l-awditu u għandhom jiġu corrected. Għaddaj kull ma trid iktar accountability, iktar kontroll, etc. Fl-istess waqt li kienu qed isiru dawn in-nefqiet, il-Gvern m'għamel l-ebda proġett soċjali jew infrastrutturali fl-aħħar 4 snin.